Fil-Parlament Joseph Muscat qal li l-għażla li trid issir fi żmien li ġej mhix dwar min wieħed l-aktar iżda dwar min wettaq l-aħjar. Gvern ġdid jista' jwettaq ferm aktar u ferm aħjar minn dan il-gvern f'agonija illi għandu rekord ta' medjokrità. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Laburista ma jistax jefda lil dan il-gvern minħabba li jola l-kontijiet tad-dawl fost l-ogħla fl-Ewropa u minħabba deċiżjonijiet żbaljati tal-Power Station tal-BWST u minħabba l-arms. Il-Partit Laburista ma jistax jafda del-gvern minħabba l-mod kif daħaq bil-ħaddiema tat-Tardsna tal-Air Malta, tal-Go, bil-Kaċċaturi u n-Nassaba u bistidin tal-Korti tal-Linja minħabba li żarma l-Issi Malta u minħabba 70 miljun mitlufa fuq iż-żewġ vapuri tal-Fairmount. Il-gvern ma jistax jkun fdat minħabba t-terminal taċ-Ċirkewwa il suppost ilu lest 13 sena. Ma jistax jiġi fdat minħabba l-mediċini out of stock, il-waiting lists u n-nies fil-kurutura ta' Mater Dei u minħabba l-akkużi ta' intħil politiku fil-kura tal-kanċer. Il-gvern di Joseph Muscat ma jistax jiġi fdat minħabba l-mod ta' kif daħaq beluf ta' żgħażagħ dwar Smart City, minħabba l-proġett tal-White Rocks, il-proġett tal-Villaġġ Sportiv tal-Marsa u l-Crafts Village ta' Qali illi baqa' ma sarx u minħabba l-proġetti tal-Parlament il-ġdid tat-Teatru bla saqaf u l-bridge illi ma jwassal imkien. Fuq kollox ma nistax nafdaw lil dan il-Prim Ministru għaliex talilu nnifsu u li sħabu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa minn wara dar il-kulħadd fil-waqt li fl-istess ħin żied il-kontijiet fuq il-familji u n-negozji Maltin u Għawġin. Jekk is-sistema GONZPN terġa' tiġi f'data, jerġgħu jagħmlu l-istess affarijiet. Joseph Muscat qal li wara 25 sena wasal iż-żmien għal bidla fid-direzzjoni illi tasal permezz ta' roadmap realistika u sostenibbli. Il-kap tal-Oppożizzjoni żied li kien hemm minn qabel iż-żmien tal-għażla u l-elezzjoni ma' battalji iżda l-Partit Laburista mhux interessat f'battalji ma' Maltin oħra, iżda interessat biss li jaqgħad. Il-Partit Laburista jinsab iffokat fuq li jbiddel id-direzzjoni ta' pajjiżna permezz ta' gvern b'enerġija ġdida. Il-bidla ma tistax tkun biss fluċuħ fejn iżda jibqgħu l-istess nies jikmandaw fuq wara. Biex il-bidla naraw li tiġi. U din il-bidla tista' tiġi biss jekk jinbidel dan il-gvern arroganti. Hekk hemm bżonn biex nibnu middle class ġdida u aħna lesti Sur President. U dan huwa l-appell finali tiegħi. Fi-żmien li ġej ħajkun żmien imqanqal. Jien nappella biex ma jkunx hemm firdiet fost il-familji. Aħna ħansommu prudenza kollha possibbli biex iwasslu l-idejat tagħna. Imma l-idejat tagħna huma l-idejat ta' fejn iridu waslu l-pajjiż, mhumiex idejat ta' pika jew ta' firda. U hemmhekk ngħid lill poplu Malti Wawċi huwa għaqli. Irid jażel bejn il-politika tal-bieraħ, tal-biża' tat-teddid, tal-littri anonimi li nbagħtu lil eluf ta' familji Maltin u Għawċin illum stess u minflok irid iħares lejn li nimxu l-qudiem. Li nimxu l-qudiem li minkejja li dak kollu illi aħna nafu li minnaħa l-oħra sfortunatament dan il-messaġġ ma jgħodx għal widnejhom għax iridu jifsiraw il-firda. Aħna nappellaw Laburisti u Nazzjonalisti ejjew ninagħdu tħallux il-min jifridna. Aħna lesti li b'tim maqut b'sens ta' servizz ħanoffru ċertezza, ħanoffru l-istabilità.